fuq ix-xandir tal-Istat Dr. Mario Thomas Vassallo, lettur fl-Università ta' Malta li jallem il-politika, tkellem fuq il-firda u l-qasma fonda li teżisti fil-Partit Nazzjonalista. Dr. Vassallo kritika l-fatt li Luis Galia, veteran fil-Partit Nazzjonalista, tqabbad biex jipprova jirriforma lill-partit. Skont il-lettur fl-Università, dan kellu jisir mill-kap innifsu, iżda dan kien imminat minn ġewwa. Jiena nemmen li r-riforma kellha titmexxa mill-kap. Nemmen ukoll li dan ma setax jagħmlu għaliex hu kien imminat minn ġewwa. L-istampa ċara ta' fazzjoni ta' saqajn oħra, Dr. Vassallo nnota u fisser kif tal-Occupy Justice, Repubblika u Manuel Delija kienu parti mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil li ħallew il-firda s-saltan fil-Partit Nazzjonalista. Kien hemm wies intħil ta' membri parlamentari li donnhom ma setgħux jaħdmu ġol Partit Nazzjonalista u sabu rifugju fis-soċjetà ċivili. Il-mibeda u l-firda li propju semma Robert Arrigo fitra li bat li l-grupp parlamentari fejn qali se jkun qed jirreżenja minn viċi kap tal-Partit Nazzjonalista, iddiskrivija wkoll l-akademiku Dr. Vassallo fuq ix-xandir tal-Istat. Imma issa jidher li dawk ix-xquq saru konsenturi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.